Insemmilkom u sena tajba eżis telespettaturi ta' One u segwaċi tal-program Pjazza. Mxtaqt li nibda billi nagħti tislima lil Joseph Bartolo. Il-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Joseph Bartolo bniedem li ta' kontribut kbir fil-ġlida kontra l-faqar u fil-qasam tal-housing soċjali. Joe Bartolo kien attivist u jifforma parti mill-Alleanza kontra l-faqar, kien vuċi soda l-batut u dejjem ħadem biex jtejb il-kwalità ta' ħajja ta' kull individwu. Il-telfa tiegħu hija telfa s-settur kollu tal-akkomodazzjoni soċjali. Reazzjoni ta' bosta għal din l-aħbar ta' neket hija l-akbar xieda ta' dan. Sarta tajba lil Glenn Bedingfield. Glenn, aħbar ta' soba. Aħbar ta' soba kbira naħatta dolodu fakritni Snoopy, xina. Illi nafu xi kważi 30 sena l-ġew. Dal-aħħar konna naqra aktar f'kuntatt minħabba li konna qed ngħaddu mill-Parlament il-liġi tal-kera u kien attiv ħafna favur kien vuċi soda favur iż-żgħir. Però fakkarni ħafna f'kollega tiegħu f'Ċali Miċeli illi ħallina ftit ta' xurilu li kienu bejnu u Ċali kienu żewġ pilastri ewlenin għal min f'dan il-pajjiż m'għandux leħen. Ju kienu jippruvaw jitkellmu bil-vuċi tal-fqir, kienu jippruvaw jitkellmu bil-vuċi ta' min m'għandux vuċu. Kienu vuċijiet illi ma kienux vuċijiet solitari, ma kienu vuċijiet importanti fil-soċjetà Maltija. Nsellem il-memorja tiegħu u kif ukoll nsellem il-memorja ta' Charles Micheli. Il-kondoljanzi lill-familjari ta' Joe Bartolo. Sinuri, illum nibdew biex nagħtu bidu għal kampanja ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. Kollegat miegħi għandi lil Randolph De Battista, kap eżekuttiv tal-Partit Laburista mill-Ċentru Nazzjonali fil-Ħamrun. Insellem lek Randolph, sera ta' tajba lilek. Insellem lek Karl, insellem ukoll it-telespettaturi kollha. Grazzi tal-fiduċja li urejt permezz tal-partit fil-dan il-programm biex ikollna din l-isfida, sfida 30, bl-iskop li niġbu 30,000 f'temp ta' ġimgħa. Issa l-programm tagħna jekk tot mill-tnejn tal-ġimgħa mill-ħin li għandna ftit aktar minn satej u kwart. Ġifieri sfida ibsa, sfida li se nitlu għaliha u sfida li lesti għaliha. Ekku, Karl, ftit tal-xhur ilu, snin ilu kellna sfida 10 illi kontu tħaltu għaliha bis-saħħa u f'temp ta' ftit ġranet, f'temp ta' ġimgħa konna qbiżna dik l-isfida. Issa ddeċidejna li nagħmlu sfida ikbar u allura ġejna għandek u għand il-producer sal-programm biex tgħinuna nagħmlu din l-isfida. Aħna minn żmien żmien nieħdu pjaċir li nagħmlu dawn l-isfidi u nieħu pjaċir illi niltaqa' man-nies u jgħidulna illi huma lesti biħġarhom biex jgħinu lill-Partit Laburista imma għalfejn għaliex jafu li l-flus li jinvestu fil-Partit Laburista huma flus li jintużaw baqal u issa rajna kemm importanti li tmexxi l-finanzi baqal u raw ukoll in-nies ir-riżultati ġejjin. U allura jiena rrid nirringrazzja lin-nies kollha illi diġà bdew juru l-apprezzament tagħhom, diġà bdew juru l-appoġġ tagħhom lill-Partit Laburista u n-nies ukoll illi mhux biss ħajċemplu imma li se jmorru personalment fiċ-ċentri tagħna din il-ġimgħa biex jiltaqgħu miegħek, jiltaqgħu mal-kumitat u jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Għax din hija xi ħaġa ġdida li għamilna fl-isfida, aħna nħobbu nagħmlu affarijiet ġodda, sfida ġdida illi kuljum wara l-programm inti se tkun qed tmur flimkien mal-kumitati u d-deputati f'postijiet differenti madwar Malta fiċ-ċentri lokali tagħna. Il-lejla mmorru raħal ġdid. Kulħadd. Ejjew ħalli tisfidaw lili u tisfidaw lill-amministrazzjoni u naslu biex niġbru somma sabiħa fl-aħħar tal-ġimgħa. Mela xtaqtek illi tiftaħ uffiċjalment din l-isfida. Niftaħ hawnhekk din l-isfida, it-telefonati huma miftuħin, tistgħu tibdew iċċemplu minn issa. Grazzi bil-quddiem tal-li qed tgħinu l-Partit Laburista. Grazzi ħafna Randolph De Battista, kap eżekuttiv tal-Partit Laburista. Mela, ħanaraw dan il-promo u nitkellmu ma' Glenn Bedingfield. Waħda mill-ikbar weġġat tiegħi hija kif jista' jkun dak li qed nara jien tant ċar, mhux qed jaraw il-maġġoranza tan-nies. Dik weġġa kbira ma kif jista' jkun. Wiċċi fuq Super One ili sentej għaliex jattakkaw lili u stramma tiegħu. Hija weġġa għalija issa kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuqha. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu
meta sa nindunaw. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 euro fuq in-numru 50618900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Il-temru ta' pjazza jgħatem, il-numri ta' telefon edin hemm. Jekk jogħġbok transmission officer biex intellaw il-numri għal benefiċċju ta' telespettaturi tagħna bl-iskop li jibdew jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom bris il-Partit Laburista. Glenn Bedingfield, sfida ħanibdewha propju minn issa u inti għandek il-kuruna ta' responsabilità li tgħinna. L-sfida hija kbira, l-sfida tal-Partit Laburista hija dejjem kbira. Allura għana nadduha lit-telespettaturi tagħna biex flimkien magħna ngħixu din l-isfida. L-Partit Laburista min kelli qed ikun fil-gvern dejjem ikun minn taħt fis-sens għana dejjem ikunu l-underdog, illa għaliex l-establishment tal-pajjiż huwa dejjem kontra tagħna. Hu minn ċertu affarijiet li qegħdin isiru. Pereżempju, minn qatt jara dan bil-kwiet il-klipp ta' Simon Busuttil dan ħalih għax sentejn attakkaw. Imma dajlu sentejn jattakka l-Malta. Sara jekk hu ħalih illa għaliex għalilhom sentejn jattakkaw. Mela kemm għandhom jieħdu għalihom iktar il-Maltin li Simon Busuttil u sħabu ilhom dan dilhom mhux sentejn, ilu kemm ilu fil-politika Simon Busuttil jattakka. Irid ikompli, jekk jogħġbok numru 4 direttur ħalli nfakru d-telespettaturi tagħna għalfejn għandhom jagħtu għall-Partit Laburista għaliex l-attakki jridu jkomplu skont Simon Busuttil. Iva, pożizzjoni tiegħi jiena bla ħabbi ta' xejn, bla mistija ta' xejn, anzi bi kburija. Ngħid illi minn Brussell ser niġġieled għad-demokrazija f'pajjiżi. It-tarka tkellmet. Fil-fatt jiena dana qiegħed f'pożizzjoni issa li jagħmel iktar ħsara. U ddikjara li jrid jagħmel. Mhux veru qed jiddillet għad-demokrazija, għax f'Malta m'hawn l-ebda teddida għad-demokrazija, għax f'Malta tista' tikteb li trid, tista' tgħid li trid, tista' tipprotesta kemm trid, tista' tkun vulgari biex u jaċċettaw illum jaċċettata li tkun vulgari ħalliha illi jgħajru lilna ħarmalli. Imma dawn huma nies li jridu anke jikkapparraw l-istituzzjonijiet. Jiena kelli din il-ġimgħa min jeddi tlabt li mmur nixed fl-inkjesta pubblika li għaddejja dwar il-qtil suppost biex tara jekk il-gvern setax jew l-awtoritajiet setax kellhom xi responsabilità. Imma dawn mhumiex they're not after institutions, looks like they are after people. Not institutions, u jina kelli l-opportunità hemmhekk illi mmur u ngħid fejn, pereżempju, Peter Caruana Galizia etta fil-qorti bil-ġurament u nerġa' ngħid hawnhekk gideb bil-ġurament u rejt fejn gideb bil-ġurament. Jiġifier dawn huma nies li qegħdin jippruvaw jikkapparraw l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, jippruvaw jiddettaw x'jgħidu lill-istituzzjonijiet, jippruvaw l-arja li għandhom dawn in-nies u jgħidu li aħna arroganti minn fuq. Hija xi ħaġa ta' barra minn anke kif jindirizzaw, kif ikellmuk, kif iġibu ruħhom miegħek. Dawn huma nies li jaħsbu li huma intitolati li għandhom dik iċ-ċertu superjorità, jaħsbu li għandhom ċertu superjorità morali, superjorità li jgvernaw, li jkmandaw, li taddi dejjem tagħhom. U qed naraw anke fil-partit, ħaseb wara fil-pajjiż. Ħaddik eżempju tal-entitlement li jaħossu li għandhom daw in-nies. Ġifieri Godfrey Leone Ganado huwa parti mill-establishment tajjeb għaliex dejjem ixaqleb lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil biex infakkarkom, sinjuri, għalfejn il-Partit Laburista qiegħed jitlob lajnuna tagħkom għaliex ma daw in-nies li huma l-avversarji tagħna split and start building from scratch in association with the PD. Dan qed jgħid il
il-Partit Nazzjonalista biex jisplittja u jmorru il-fazzjoni ta' Simon mal-Partit Demokratiku. L-elezzjonijiet ġenerali li ġejjin għal darbora se jkunu mirbuħa mill-Partit Laburista u qed jgħid ara din hija l-ikbar skandlu. L-uniku tagħmal Malta huwa crash ekonomiku b'sezzjoni kbira tal-middle għall-low class illi jsiru tal-laba fit-toroq u residenti tat-toroq. Dawk huma n-nies illi minn għalihom illi huma l-lat folots illi jippruvaw jiddettaw ir-reliġjon tagħhom fuq tagħna. Inkredibbli. Kliem ta' estremisti Tal-ħaġa. illi tilfu kull sens ta' raġuni. Daw tilfu ir-raġuni il għaliex ma jifilħux jaraw Partit Laburista issa dan ġej minn il-background tiegħu huwa background tal-Knisja. Dana kien l-auditur tal-Knisja, allura għandu ċertu għaġna Mhux hekk. suppost kattolika fih innifsu illi jaħseb fl-oħrajn. Ah, Mhux jaqbel jara, il-Knisja mhux irid ukoll, mhux Mela. irid id-deni lill-ajru Mhux x'inti li ma tixtieqx id-deni lill-oħrajn huwa wieħed mill-kwandamenti li tħobb lill-ajrek huwa wieħed mill-kwandamenti. Mela dan il-Kattoliku qiegħed Jina mandi xej kontra l-Kattoliċi, xina Kattoliku. Imma li joqgħod dan tal-partit tal-Religio e Patria li huwa bbażat fuq is-sisin Kristjani Demokratiċi, dan irid id-deni lill-ajru biex ikun jista' jiggwadanja u personalment u n-nies ta' madwaru. Dik hija mibeda pura assoluta, ħdura li toħroġ minn ħalq dawn in-nies mill-keyboards li jinħbew warahom, illi dan irridu aħna we have to put up with these people. Il-Partit Laburista ilu 100 sena. Ġifieri ilna matul dawn il-100 sena dejjem aħna kienet storja fej il-Partit Laburista mill-ħol intiju fin-1920 mill-post fl-Isla dejjem kellu jiġġielet kontra l-kurrent. Ekk għadna u ekk u għalhekk aħna minn żmien għal żmien immorru fuq is-supporters tagħna morru permezz tat-telespettaturi tagħna, permezz tas-semmija tar-raġel u mmorru quddiem in-nies ngħidulu spa' aħna il-Partit Laburista illum u l-partit dak li hu grazzi għalik, grazzi għax inti matul is-snin fdajtna. Inti tajtna il-flus illi tajtna investejnihom u żajnihom bil-aqal aħna m'għandniex il-miljuni ta' djun illi għandu ħadd ieħor, maħniex qegħdin niġu naqgħu nqumu mill-istat tal-partit tagħna, x'aħna l-partit tagħna nħobbuh. Aħna il-partit tagħna huwa mhuwiex bħal ħadd ieħor mezz ta' kif tikseb il-poter, imma il-partit tagħna huwa mezz ta' kif tajn lin-nies. Ta' kif tista' permezz tal-poter tkun tista' tajn lin-nies. U aħna urejna kemm għandna lin-nies, araw in-nisa li reġgħu ħarġu jaħdmu, araw dawk il-familji lillum jistgħu u mhux jistgħu qegħdin jgħixu aħjar milli kienu qegħdin jgħixu 7 snin ilu, saqsu dawk in-nies li għandhom bżonnijiet speċjali li rġajna tajnihom id-dinja tal-ura billi tajnihom ix-xogħol, billi tajnihom il-minimum wage, araw kemm qed nieħdu ħsieb it-tfal fil-qasam tal-edukazzjoni, araw ir-riformi kbar li qegħdin nagħmlu fil-pajjiż, ġifieri meta wieħed jara fl-assem kollox fl-assem tiegħu. Aħna il-partit u għalhekk aħna l-partit nieħdu ħsiebu, għaliex il-partit tagħna mhuwiex mezz ta' kif naslu għal poter, imma huwa bil-kontra. Mela, sinjuri, dawk huma n-numri hemmhekk illi qegħdin nitolbukom biex tinaqdu magħna u tilqgħu din l-isfida biex niġbru 30,000 euro sa nhar il-ġimgħa li ġej. Il-lejla u mbagħad għada sa nhar il-ġimgħa wara kull programm se nibdew immorru fiċ-ċentri laburisti f'diversi lokalitajiet. Il-lejla sa mmorru f'Raħal ġdid fis-7:30 biex inkomplu niġbru donazzjonijiet u anki niltaqgħu magħkom. Sa jkun hemm deputati, ministri tal-gvern u attivisti oħrajn tal-Partit Laburista illi huma mid-distrett. Però kif kienet jgħid Glenn, il-Partit Laburista għandu dejjem din l-sfida żejda, għaliex dejjem jitlaq mill-fatt li huwa l-underdog fil-konfront tal-establishment. Roberta Mezzola ħanfakkarkom ftit kif titkellem fuq it-televiżjoni rigward il-Partit Laburista. La aħna tradituri, la qed nagħmlu ħsara lil Malta, la qed nagħmlu kif qal Alfred Sant xi ħaġa li qisu aħna qed nagħmlu xi ħaġa kontra pajjiżna, issa il-gvern mhuwiex Malta u Malta mhuwiex il-gvern. U ħaslet idea, però id-differenza kollha u din hija l-ikbar ħaġa, is-serenità fuq din in-naħa tal-fruntiera. Araw il-Roberta Bela.
Buri fuq kollox bikom li mhux warajja qegħdin, imma miegħi f'kollox, miegħi f'kull pass. Mhux biss biex nirbħu l-elezzjonijiet, imma biex inbidlu l-ħajja tan-nies għall-aħjar, biex noħolqu aktar ġid u biex niżguraw li dan il-ġid jilħaq lil kulħadd. Irridu nkunu hemm għaliex aħna u lil dan il-pajjiż li jien tant inħobb, irridu nkunu hemm maż-żgħażagħ tagħna, għall-ħaddiema kollha, għal min iħaddem, għall-familji, għall-anzjani, għall-pensjonanti tagħna. U għalhekk bittiegħi li flimkien miegħi intom, aħna se nkunu flimkien qed inkomplu noħolqu minn dan il-moviment storja ta' suċċess. Flimkien, mhux jien waħdi, mhux intom waħedkom. Flimkien għaliex jien nemmen fikom. Jien gburi bikom u se nibqa' nagħti l-enerġija kollha tiegħi biex flimkien inkomplu mmexxu lil Malta u lil Għawdex il-qudiem flimkien lejn aktar suċċessi. Qed isegwu Pjazza u dan huwa Sfida 30. Niltaqgħu magħkom naftu ieħor. Waħda mill-ikbar weġġat tiegħi hija kif jista' jkun dak li qed nara jien tant ċar, mhux qed jaraw il-maġġoranza tan-nies. Dik weġġa kbira ma kif jista' jkun. Wiċċi fuq Super One ili sentej għaliex jattakkaw lili u stramma tiegħu. Hija weġġa għalija issa kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuqha. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina? Meta sa nindunaw? Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 euro fuq il-numru 5061 8900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq One. Ġeż issa xbajt, fix-xitwa jidħol Bart sfrenat u fis-sajf jien kollox biddilt is-sena l-oħra. U la għandi problemi ta' ilma, condensation, Bart u lanqas sħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkarni min huma daw tal-aperturi ma jestral. U lex ma jistral. Finestral. Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmien. Finestral. Aperturi resistenti għal kull temp. Construct Furniture. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep.
Merura l-pjazza u sfida 30 dawn huma n-numri. Tinsewx iċ-ċemplu importanti, sinjuri. Waħda mill-ikbar weġġat tiegħi hija kif jista' jkun dak li qed nara jien tant ċar, mhux qed jaraw il-maġġoranza tan-nies. Dik weġġa kbira hawn, ma kif jista' jkun? Wiċċi fuq Super One ili sentej. Għaliex jattakkaw lili u stramma tiegħu. Hija weġġa hu. Għalija issa kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuqha. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina? Meta sa nindunaw? Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 euro fuq il-numru 50618900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq One. Ejja, battu telefon ejja, ċemplulna tuna donazzjoni ta'kom, għanna bżon lajnuna ta'kom, dan huwa ġbir. Sfida 30, sanar il-ġimma għanna bżon niġbru 30.000 għal-Partit Laburista. Nilqa miħaj fuq linja tal-telefon l-Stephen Abela li huwa l-President tal-Kumitat tal-Partit Laburista ta' Raħal Ġdid. Insellem lek, Stephen. Insellem lek Karl u insellem l-semmija kollha ta' Pjazza u ta' One. Qed inħossok eċitat, rilassa ruħek. Aħna ġejn għandek fis-7:30 il-lejla fiżatt wara programm, aħna nixtiequ nittaw mal-Pawlisti bl-iskop li nirringrazzjawhom tal-appoġġ li dejjem tawna waqt il-programm tagħna matul l-istaġuni kollha li għamilna l-programm, però din id-darba issa apparti milli nirringrazzjawhom xtaqna wkoll illi huma jtuna l-appoġġ li jirdu pjaw dan l-appoġġ, mhux biex isegwu televiżjoni, iżda wkoll jiġu l-ċentru Laburista biex jagħtuna donazzjoni tagħhom. Karl, nixtieq nistieden il-Pawlisti speċjalment biex jiġu jkonkorru u billi din ġiet fuqna hekk għalluna nhar il-ġimgħa, allura aħna ħsibna biex nagħtu inċentiv il-min jiġi jagħti d-donazzjoni tiegħu fiċ-ċentru ta' Raħal Ġdid. Min jiġi jiltaqa' magħna u mal-membri u l-delegati kollha ta' Raħal Ġdid ħankunu qed nofrulu drink il-min jagħti donazzjoni, nofrulu drink u nqogħdu ngħidu kelma bejnietna. Tajba ħafna. Jiena ħankun hemm flimkien ma' wħud mill-membri tat-tim ta' Pjazza qed nipprova nagħmel minn kollox biex inkaxkar ukoll lid-direttur minkejja li għandu ħafna xogħol ukoll li jagħti il-aħħamija għaliex m'għandux biss il-programm Pjazza iżda għandu programmi oħrajn. Però l-appuntament tiegħi 7:30 mal-Pawlisti u anke n-nies tal-madwar u xek. Ekku Karl, ekku. Ejja, tagħti donazzjoni tiegħek intu wkoll u ntuk drink ukoll. Grazzi ħafna Steve, niltaw minn ftit ieħor u lill-Pawlisti wkoll. Mela, Glenn. Karl, jiena ħafna nies li jsegwu l-ġrajiet kurrenti jgħidu imma aħna ikollna gazzetti li huma kontra tagħna, portions tal-news li huma kontra tagħna, jgħidulna ma kif aħna ma jirnex. Aħna l-uniku mezz ta' xandiri li għandna, l-uniku mezz ta' kif inwasslu l-messaġġ tagħna huwa One Radio, One Television u l-gazzetta kulħadd. U l-Partit Laburista. Mela aħna. Jridu jalquh. Aħna. proposti tagħhom. Żgur għax hekk jagħmlu. Għax ma fallu. Aħna meta niġu għand in-nies bħalma qed nagħmlu llum u nitolbu l-għanu tagħhom. Għaliex nkunu rridu insaħħu il-messaġġ illi aħna rridu nwasslu. Għaliex diġà qegħdin fi żvantaġġ, il-Partit Laburista dejjem kien fi żvantaġġ u dejjem jibqa' fi żvantaġġ fejn jidħol partikolarment il-medja u issa mhux il-medja Maltija, il-medja lokali, imma anke kif rajna ċertu elementi tal-medja internazzjonali. Mhux kollha, mhux il-medja internazzjonali kollha, imma hemm elementi tal-medja internazzjonali wkoll illi
għamlet artikoli li ma kienux favur pajjiż, anzi pjuttost li għamlu ħsara lil pajjiż għalx kienu mitmuwa. Mela aħna l-uniku mezz li għandna biex inwaslu l-messaġġ tagħna huma dawn l-istazzjonijiet u biex nagħmlu hekk il-Partit Laburista jeħtieġ illi ikollu l-għajnuna tas-sostenituri tiegħu. U naħseb illi dak illi qegħdin nitolbu 15.25 u 50 euro u nkella 7 euro mhumiex xi ħaġa huwa mezz trasparenti wara kollox, huwa mezz trasparenti ta' kif niġbru. Mhumiex ċedu li daw mhumiex ċedu li segreti u rridu ngħidu Karli li aħna minn dejjem l-uniku partit, l-ewwel partit f'Malta u l-uniku wieħed illi nippubblikaw l-accounts u jkunu awditjati pubblikament. Mela Glenn, ħanejdok vjaġġ daqsxejn biex infakkar l-telespettaturi tagħna wkoll. A proposito qabel ma ngħid xi fuq li jmiss, inti ġej ħaġġit il-lejla wkoll. Niġi ħaġġit. Hekk sewwa għamel preżent magħna. Kottonera. Il-kottonera ħaneġu tinkwitax, ikkalma fuq il-post tax-xogħol. Mela, fil-promos ta' sfida 30, rajna li Simon Busuttil jistaġeb għal fatt li l-maġġoranza tal-Maltin mhux qed tara l-affarijiet bħalu. Jekk għandu bżonn parnuċċali jekk jogħġbok mura mela appuntament qabel ma tmur Brussell għax għall-inqas tkun qed tara meta taqsam it-triq. Però r-realtà apart il-fatt li qal li hemm bżonn studju l-PhD bl-iskop li jkun jista' jara kif il-Maltin ivvutaw għall-Partit Laburista u lilu keċċew il-barra u barra u l-bib ta' Kastilja. Għadu jgħid sissa sa ġimgħa ilu fuq l-inkjesta Jigrant u jipprova jirkeb fuq il-gidba għal darba dartejn tlieta biex jgħidlek hekk. Kif taħseb għallhom il-ġurnata għadek taħseb illi kienet propju tagħhom jew żgur jien għadni nissuspetta li jagħtiha bla dubju ta' xejn. Inti l-min taħseb illi nemmen jien bejn Daphne u Joseph Muscat, se nemmen il-Joseph Muscat. U dak mhux hej, issa biex jipprova jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu, allura jekk ma tiġi jekk mhux vit skorfina għal Simon Busuttil, ara daqsxejn. U żgur li nibqa' nissuspetta. Ara li kieku l-maġistrat qal hija Tanħil Kamilleri, tiġib eżempju ovvjament. Kont ngħidha magħluma. Mela s-suspett tiegħi ma kienx korrett. Imma dan ma qadx hekk. Għal ma sibx biżżejjed provi li ta' Muscat. No, sorry, skoltu mela da mħallef ukoll li tagħhom. Mur fittex fl-arkivi, inti ilek issa fil-qasam ġurnalistiku, fittex għal fejn tiftakar meta qatt ammettew li jagħmlu żball. Xej, ma tarax. Ara s-sibiex. Ma tarax. Ara qatt ammettew li jagħmlu żball. Issa, apparti hekk, apparti daw li ma jagħmlu żball, daw jaraw u jaqraw l-ekonomija, u jaqraw għasew, insomma għalet nvassallu fil-parlament. Wieħed qabel ma ġejtaw kien ikellemni għalli kulħadd indannat dik il-kelma li juża. U kulħadd jibża joħroġ il-flus biex jixtri xi ħaġa. Ajma, Sinjuri, l-indannat min m'għandux għaqda, l-indannat min ma rax għajn majn ma ħuħ stess ġol partit. Mbagħad jiġu jippruvaw jagħtu, apart il-finanzi tal-partit, imma mbagħad jippruvaw dak li hu tagħhom jitfgħu fuq ħadd ieħor. Għaxara dejjem verġni, bjuda totali. Però, għax insejna, il-kap nazjonalista u Għajdrin Delija, x'tantem ismijiet, tkellem fuq Netta FM nar il-ħadd li għadda. Isimgħu. Smajt konta xogħol, jienu ġejja noqgħod nisma' ovvjament li jkun dawk li ġeblu lek kien wieħed għal fit-toroq qed jgħidu li ġej elezzjoni. Ejsa. X'fit-toroq qed jgħidu? Ġej elezzjoni. Ovvja. Ġej elezzjoni. Jekk hemm il-massimu ġej elezzjoni f'sentejn. Jista' jkun li diġà qabel imma ġej elezzjoni. U sentejn huma ftit biex naslu sal-livell organizzattiv illi għandna bżonn ikunu biex nkunu challengers, biex nkunu oppożizzjoni xirqa u d-denja, ma l-avversarji tagħna biex tikkonvinċu n-nies. Dream on, my dear friend, dream on. Issa, ħaj jitkellem fuq żgħażagħ. Għas għandu wieħed? Ta' żgħażagħ. Illi mhux neċessarjament iffissat fuq il-politika, imma jħobb pereżempju l-ambjent. Sewa. Għalfejn m'għandhomx iħossuhom komdu. Li jiġu għand il-Partit Nazzjonalista. Sewa. Isibu il-ken ta' diskussjoni. Il-ken? Isibu l-attitudni. L-attitudni.
Dr. Delija, tiftakar meta mod kellem iż-żgħażagħ ta' Sliema kemm bdejt tajja tutwerza werwirthom, mhux tab xejn l-MZPN żarma. Għandek it-team start, miġġieret ma' l-MZPN, għandek ġen totali. U mbagħad biex ngħidu, għandek dar tal-anzjani issa fl-amministrazzjoni. U jkomplu jindannaw, iktar jekk jagħmlu l-leddu nvassallu smajtin jew raġim. Viċi kap. Jgħalli jagħmlu viċi kap, ġifieri jkun hemm ħafna iktar indannati. Jidhirli li huwa x-Shadow Minister tal-Bidja u Sajd u naħseb illi sappostu għax qed jaħżaq mhux ħażin. ċeplulna, sinjuri, importanti, għandna bżonn il-flus bl-iskop li jkunu nistgħu nifinanzjaw il-Partit Laburista, bl-iskop li jkun il-partit fil-gvern illi jkompli jagħmel il-ġid għal poplu kollu Malti u Awċi. Issimgħu di, u jekk tridu barka ħudu issa. U l-feedback huwa trement. Inti poġġi bil-qeda ġa pjazza tieħu kafè Sew. in-nies jiġu jkellmuk. Sewa. Jekk inti ma tulix li inti iddistakkat minnhom, in-nies jiġu jkellmuk u mhux biex jgħidulek problem. Sewa. In-nies jiġu jkellmuk biex jgħidulek isma'. Għandi problema. Sewa. It-tfalek, ir-raġelek. Isu Father Collins, sir. Pero interessanti u din ilu jgħida li hu jiltaqa' ma' n-nies u vera u bnidem fabbli jiltaqa' ma' n-nies jitkellem ma' kulħadd, imma mux, meta n-nies dirit, meta n-nies jmorru biex ikellmuh u jkellmuh fuq il-problemi tagħhom min jiglu fuq it-tfal. Għarra tkun qed ikellmuh. Imma iridu jisumu lura minn għandu x'se joffrilhom bħala gvern alternattiv. In-nies imorru għand Adrian Delija għax huwa il-kap tal-oppożizzjoni, il-kap ta' partit politiku li suppost u alternattiva tal-gvern. Imma illi il-proposti tagħhom ma jeżistu mkien, m'għandna l-ebda proposta tal-Partit Nazzjonalista llum illi permezz tagħha tista' tiddiskutiha biex temmeljora il-ħajja tan-nies. Fejn huma? In-nies mhux irdu jisimgħu lil Adrian Delija jitkellem u jgħidilhom kif jekk ikun hemm meta jitkellem. Irid jgħidilhom kif taħtu se jkunu aħjar milli qegħdin illum. Mela, sardu pawża ta' ftit minuti, niġu lura biex inkomplu nitkellmu. Jiena dejjem nixtieq nurikom in-naħa l-oħra tal-munita, dejjem ftakruha għandkom il-Partit Nazzjonalista dejjem bisħaba fuqhom, dejjem il-problemi għajjat werżiq ġlied u s-serenità. Araw. Solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. l-ikbar weġġat tiegħi hija kif jista' jkun dak li qed nara jien tant ċar, mhux qed jaraw il-maġġoranza tan-nies. Għandik weġġa kbira hawn, ma kif jista' jkun? Wiċċi fuq Super One ili sentej, għaliex jattakkaw lili u stramma tiegħu. Hija weġġa hu, għalija issa kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuqha. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina, meta sa nindunaw. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza.
Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu jċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 euro fuq in-numru 50618900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30, Pjazza, mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. U ċentru moda ġa waslet kollezzjoni kbira ta' żraben dawn il-ballerina li qegħdin tarawha kull huma 9.90 euro biss. Ara x'varjetà kollha hemm il-kuluri u 9.90 euro biss. Mbagħad hemm dawn iż-żraben bit-takkuna ra xiġmil hemm dal-kuluri dawn kull huma mintom sa temnuħ il-prezz 17 euro biss. Anka dawn ukoll l-akka 17 euro biss. Mbagħad hemm dawn ukoll suede, mbagħad hemm dawn ukoll suede, dawn ukoll 17 euro biss. Mbagħad hemm dawn ukoll 17 euro biss u hemm dawn il-kuluri li moda dal-istaġun. Mbagħad hemm dawn iż-żraben ukoll dawn 19 euro anka dawn 19 euro dawn mbagħad ukoll 17 euro dawn 15 euro 15 euro mbagħad hemm dawn li tantuma moda wkoll dal-istaġun kull huma 19 euro biss. Mela jew iċ-ċentru moda ħataraw l-għażla kbira ta' żraben bi prezzijiet tajbin. Narakom. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Sylvia Bazaar, mattresses and more. Merba l-ura din isegwu l-program Pjazza u Sfida 30 li tinsellem il-Carmel Charles Sultana kif ukoll numru ta' nies oħrajn li jidher li huma qabdin mid-dar ċentrali bil-skop li jfixklu billi jitfgħu il-kummenti tagħhom ukoll fuq il-portal tal-One fejn aħna din ixxandru Facebook Live ta' dan il-programm peress li qed nixbru l-fondi għall-Partit Laburista. Ħbib tiegħi, grazzi tal-li tissegwuna għaliex naf fuq in-net ma tkom xejn issegwu li f'xi programm fuq is-sajt jew fuq il-kaboċċi. Ħbib tiegħi, grazzi. Jekk ikolkom ċans, investu fil-Partit Laburista intom ukoll. Għax dan huwa partit li verament jeżisti, ħadd ieħor qal li l-Partit Laburista ma jeżistix. Dan jeżisti veru. L-ewwel nett jgħid fil-gvern, it-tieni għandu maġġoranza straordinarja, it-tielet għandna mexxej li kulħadd jimxi warah. U r-raba għandna l-għaqda. Diki, u grazzi tal-li tsekuna. Mela, għajli gren. Irrid ngħid Kajl, għaxina kont il-qorti din il-ġimgħa saqsu imminti għaliex waqqaft tikteb fuq glenbeddingfield.com, ta' x'ħan għamil sajt oħra.
Saqsawni meta ħanamela, t-lom nispera illi tkun up and running. Sal-Easter, din is-sajt. Fil-pronti kun hemm xatt li prova jara kif jagħmel biex ma jħalli joħolli id-domain ma jħallu nixtiġveri bdew dawn it-tattiċi diġà issa daw illi jgħidu daw in-nies illi jgħidu li jridu jiġġieldu għad-demokrazija. Probabbilment daw li kitbu fuq U minnu għamilha pubblika x'kiteb jiġifieri. Ta' jiġifieri, imma insomma, il-bambin magħkom jħobbkom wis. Imma insomma, ejja, għana raw, Clyde Pooley tkellem fuq is-surveys. Issa. Għax il-surveys kienu jgħidu l-ħandel fuq ħafna iktar. Għazzu l-argumenti għaj kien dak. Għatna mill-naxarej ta' da wasalna saw. Min jaf kikun għamlu sentejn ta' għaqda fejn nistaw naslu? Min jaf. Ġifiri, sa sentejn tiprovaw turuna li hemm xi għaqda. U bat jekk per eżempju tirbħu l-gvern x'tagħmlu gwerra ċivili kbar. X'konsistenza? Imma viżjoni għal-pajjiż. Imma dan huwa l-grupp parlamentari qed jgħidilkom Clyde segwuhom. Ma tistax tibqa' tara l-grupp parlamentari li min jgħid A u min jgħid Z. Grupp parlamentari li hu tal-Partit Nazzjonalista. Tal-Partit kollox dak hu tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. U allura li jrid isegwi lill-kap tal-Partit Nazzjonalista. Issa Clyde Pooley kien intervistat mill-investigatur prime, da li ġibli għal-Kummissar tal-Pulizija, Joe McAuliffe. Allu, ma nixtieqx nimbarazzak bil-mistoqsija, ma nixtieqx. Jekk jogħġbok Joe McAuliffe. Sena mill-dak mistoqsija ftit diffiċli. U ma nixtieq nimbarazzak. X'inhi raġuni il-riżultat għat-tmexxija tal-partit ma kienx aċċettat. U din issemmija wkoll fl-ittra tiegħek. Il-raġuni eżatta, jiena ma nistax ngħid illi nafa, imma kultant nissuspetta li hemm ftit għax ftit daw fil-verità huma ftit influenti. Illi għandhom ċertu sense of entitlement. Għajdi ġifieri. Illi jaħsbu li bid-dritta il-kap tal-partit jrid ikun magħżul minn fost dawk il-ftit. Mela, u fl-istess ħin, Simon Busuttil, fl-istess ġimgħa jitħaq biex jgħid illi l-Partit Nazzjonalista mhux għaddej minn żmien tajjeb. Ara daqxej tan-nies da. Il-Partit Nazzjonalista bħalissa biex ngħidlek jiena kulħadd jafa mhux għaddej minn żmien tajjeb. Dik it-tiġrita. Clyde Pooley jerġa' fuq il-gambetti. Mistoqsija oħra tal-bravissimu ġo. Jinsibtom, jinġarrabtom u għal sentejn u nofs ġarrejthom miegħi fiskiet. U tkellim dwarhom wara biex kulħadd jifhem x'inhu għaddej. Il-martri. Glenn, konklużjoni. Il-konklużjoni hija waħda, Karl, aħna għandna bżonn l-għajnuna tan-nies biex inkomplu nwaslu il-messaġġ tagħna. Għandna il-partit tagħna inħobbuh nerġa' ngħid, il-partit tagħna għalina mhuwiex mezz, mhuwiex vejikolu biex nieħdu il-poter u nagħtfu il-poter tal-pajjiż f'idejna. Daw il-naħa l-oħra qegħdin naraw fernezija sħiħa biex jerġgħu jkunu biex l-ewwel net jieħdu il-partit lura f'idejhom. Però jridu jidhru maqudija. Jieħdu l-pajjiż. Imma meta nistqabbel in-nies xi trid illi jkollha isserħan il-moħħ, illi jkollha gvern li kapaċi jaħseb għall-lum imma kapaċi jaħdem ukoll għal-għada. Gvern li mhux biss jaħseb fil-preżent imma gvern li jippjana għall-futur. U bħalissa f'dawn iż-żminijiet dak l-uniku partit li jista' joffri viżjoni huwa serħan il-moħħ huwa il-Partit Laburista. Però biex nibqgħu inwasslu dan il-messaġġ għand in-nies għandna bżonn il-flus. Walek qed niġu għand it-telespettaturi ta' dan il-programm milli naf li huma eluf kbar u nitolbu l-għajnuna tagħkom ħalli tgħinuna inkomplu inwasslu il-messaġġ pożittiv tagħna. Grazzi ħafna Glenn, jiena niltaqa' miegħek wara ftit ieħor fiċ-Ċentru Laburista ta' Raħaġit, jekk jogħġbok. Mela, sinjuri, dawk huma n-numri mill-lejla stess bdew jiġu attivati biex jieħdu telefonati tagħkom bid-donazzjonijiet tagħkom. Inħeġġiġkom tagħtu l-kontribuzzjonijiet tagħkom lejn il-Partit Laburista. Mill-ftit tagħkom kapaċi nagħmlu ħafna. Però nħeġġiġkom ukoll ħeġġu lil sħabkom, lil tal-familja, lin-negozji biex jikontribwixxu għal dan il-każ. Sfida 30,000 sa nhar il-ġimgħa. Għandna kważi jekk toddhom flimkien sa 2:15 sa nhar il-ġimgħa. Infakkarkom li għada u mbagħad se nkunu iż-żejtun u mbagħad Marsa Xlok.
Nerġa' niltaqgħu għada fi 6:30 dak in-numri huma attivi, dawk huma tal-Partit Laburista. Ciao. Waħda mill-ikbar weġġat tiegħi hija kif jista' jkun dak li qed nara jien tant-ċar, mhux qed jaraw il-maġġoranza tan-nies. Dik weġġa kbira ma kif jista' jkun. Wiċċi fuq Super One ili sentej. Għaliex jattakkaw lili stramma tiegħu. Hija weġġa għalija issa kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuqha. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina, meta sa nindunaw. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq il-numru 50618900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq One. Stat ta' fatt. Għada fid-9 ta' filgħaxija fuq One. Aħna l-kollu lied ta' pajjiż wieħed ma' fatti.